Donna Camilleri l-eks jieħba ta' Kyle Mifsud qalet li biex jiċċajta Salvino Mangione ġieli kien jgħid lil Mifsud qatt nisparalek u tispiċċa titfan il-ħabs. Qalet li lila qatt ma kien jgħidilha dan id-diskors u kien jagħtiha bejn 150 euro u 200 euro fil-ġimgħa. Dan għaliex kien ikollha x'taqsam miegħu sesswalment bejn darba u 3 darbiet fil-ġimgħa. Camilleri qalet ukoll li kien hemm xi nisa oħra bi problemi ta' droga li jmorru għandu u jagħtihom il-flus biex ikollu x'jaqsam magħhom sesswalment. Dan kollu ħareġ meta komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Salvino Mangione ta' 71 sena, resident il-Birgu. U qed iwieġeb mhux ħadd li qatel lil Kyle Mifsud, ir-raġel ta' 33 sena mill-Bormla. Kyle Mifsud tilef ħajtu x-xahar li għadda wara li ntlaqad btir ta' senter tal-kaċċa fl-istonku tiegħu, allegatament tir sparat mill-anzjan. Mangione qed jiġi mixli wkoll pussess ta' arma tan-nar bla liċenzja u li din intużat biex jikkommetti reat. Fit-tmiem il-kawża l-qorti laqgħet it-talba tad-diviża l-ħelsi mill-arrest. Il-qorti ddikjarat ukoll li jeżistu biżżejjed provi biex Mangione jitqiegħed taħt att akkuża.